L-ex-kaptan tal-Forzi Armati Martin Galea tkellem għall-ewwel darba dwar dak li għadda minnu fil-Libja. F'intervista ma' The Malta Independent qal li fi 17 ta' Lulju x-xufier tal-kumpanija li jaħdem magħha ġabru u bdew triqthom minn Tripli għal rik taż-Zejt. Kienu tliet irġiel ix-xufier, assistent tiegħu u Martin Galea. Wara 10 minuti sabu triq imblukkata. Wara numru ta' mistoqsijiet u tfittxija fil-bagalja ta' Galea ittieħdu quddiem raġel li talabhom il-mobiles u l-apparat GPS. Galea jgħid li f'salt wieħed intalab minn militanti jgħol il-flok tiegħu fuq rasu u jitla fuq pick-up truck. Minn hemm għamel vjaġġ ta' 10 minuti sakemm twassal f'kamra żgħira u kien ordnat ineħħi ż-żarbun u l-kalzetti. F'dan il-punt ma kien fadallu xejn fuqu. Lanqas katina tal-Metall ta' żmien l-armata li kienet imdendla monqu bid-dettalji personali u dawk mediċi. Martin Galea jgħid li qatta 10 tim f'din il-kamra żgħira fejn kellu jgħaddi 4 tim sħaħ blajkel. Jinsab ċert li kien rib triq ewlenija għax seta' jisma' l-karozzi għaddejjin. Minn din il-kamra sema l-attakki fuq l-ajruport. Jirrakkonta kif wieħed mill-irġiel li kienu qed iżommuh kien jieħu gost jispara tiri biex ibeżżaw. Saħansitra sparalu tiri li għaddew mill-bib għall-kamartu u ma laqtuħx għall-ftit. Żied li tal-li ma tax iċ-ċurkett tat-Tieg lil minn ħatfu kien sforzat iweġġa lilu nnifsu binjama bl-Imsiemer imsadda fiha. Martin Galea jitkellem tajjeb bl-Arbi u jirrakkonta li dawk illi ħatfuh kienu konvinti li hu soldatu li qatel lil xi Libjani. Semagħhom jgħidu li kienu se jieħduh quddiem l-grada prinċipali tal-kumpless fejn kienu u jisparawlu f'rasu u wara jitfa' ħmejjet f'nofs ta' deżert. Għal dan il-kliem, Martin Galea kien ħass disprament kbir. Iżda b'xorti tajba u frott il-ħidma tal-gvern, l-istorja ma kellix it-tmien makabru li kien qed jistenna Galea u wasal Malta nhar it-tnejn.